Allurat taf li mux rejat jekk indifferenti inta jibda skulħat kun ikkalkulat u għandek dritt tkun stmat l-anċedi għad ma jkisrek ħadd insa l-passat immi jekk jien int kapo lavur għalek kull fejn tmur għejxu mux teżisti insa wib għaddej tħalli waqfek xejn tħossok ħafna aħjar l-anċedi tifnik apprezza dak li jem fik tibqax imsakkar fl-modi jien hemm għalik jekk taf dani